Tajb nixtieqkom tisimgħu dan il-pass meħud mill-Vanġelu skont Mattew fejn Ġesu qiegħed ikompli jagħti istruzzjoni tagħlim lid-dixxipli tiegħu meta bagħathom qed jibgħatna biex inxandru s-saltna tiegħu. Jgħidilnek. Ara jien nibgħatkom bħal naġ fost l-pub. Kunu mela astużi bħas-serpenti u innoċenti bħal ħamiem. Imma qogħdu attenti min-nies għax qatt jitilqukom f'idejn il-kunsilli u se jsawtukom fis-sinagogi tagħhom u minħabba fija tinġibu saħansitra quddiem gvernaturi u slaten bħala xhieda għalihom u għall-ġentili. Imma meta jirrendukom għal ħaq tinkwetawx kif jew x'se titkellmu għax dak il-ħin stess se jingħatalkom x'għandkom titkellmu. Għax mhux intom tkunu li titkellmu, imma l-ispirtu ta' missierkom li jitkellem bikom. U l-ħu għad jitradixxi l-ħu għal-mewt, u l-missier li t-tifel tiegħu u t-tfal għad jirribellaw kontra l-ġenituri u jwasluhom biex jingħataw il-mewt. U għad tkunu mibgħudin minn kulħadd minħabba ismi. Imma mi jissapporti sa tmiem dan ikun salvat. Imma meta jippersegwitawkom f'dil-belt aħarbu l-oħra għax tassew ngħidilkom, mhux se tilħqu dduru l-bliet ta' Iżrael qabel ma jiġi bin il-bniedem. Dixxiplu mhuwiex fuq l-għalliem tiegħu, lanqas il-sir fuq sidu. Suffiċenti għad-dixxiplu li jsir bħal l-għalliem tiegħu u li jsir bħal sidu. Jekk il-padrun sejħulu Belzebul, kemm iżjed lill-membri ta' daru. L-ħwa din hija l-kelma tal-Mulej. Amen. Missier ta' smawiet. Irrodulek ħajr tal-li inti ħtartna minn fost ħafna nies. Inti xħidt il-ħarsa tal-ħnija tiegħek fuqna, ħnina sovrana, ħnina li assolutament ma kellna ebdajiet għalija. Ma inti Mulej xorta waħda estendejta lilna, għamiltna reċipjenti tal-kumpassjoni tiegħek sabiex narfuk, sabiex anke tallimna nħobbuk. Aħna li darba konna appostati minnek, imbedin minnek, edewwa tiegħek bl-opri ħżina tagħna. Issa ħabbibna. Għamil Mulej li dan il-Vanġelu li aħna ħaddanna ikun leżes ħaġa it-teżor imprezzabbli tagħna illi jimmotivana sabiex ngħixu fit-dawl tiegħu u wkoll Mulej biex wasluh il-ħadd ieħor bħal minti Mulej fdejt lilna. Aħna nemmnu illi l-modrija tiegħek tilħaq ukoll lin-nies ta' madwarna. U għalhekk nitolbuk Mulej biex tagħtina widnejn ħalli nisimgħu x'għandu xi jgħidilna li mgħallem tagħna Ġesu. Meta aħna nikkonfrontaw, meta aħna niltaqgħu ma' nies oħra u nfittxu li nwaslulhom b'xara tajba. Għatina illi nimxu skont din l-istruzzjoni tiegħu. Amen. Lawa tafu daqsi li il-Kristjan mhux kollha tal-istess kwalità. Hemm Kristjani li huma mħeġġin għal Mulej u jridu jobduh b'qalbhom kollha, hemm Kristjani medji, average insejħulhom. Bil-kemm tinduna u miex u li tissaltna, imbagħad hemm Kristjan ukoll li l-Bibja jekk tindirizzhom tgħidilhom meskom tistħu. Qumu min-nas u ħalli l-Kristu jiddi fuqkom sabiex ta' bilħaq il-koll kemm aħna nkunu trofej denji tal-grazzja tiegħu. Ġesu ħatarna għażilna mid-dinja sabiex imbagħad ukoll jibgħat lilna ħalli dak li aħna esperjenzjajna il-maħfra ta' Alla dina nwasluha wkoll il ħadd ieħor. U ċoja illi aħna bħala bnedmin li darba konna mbedin minnu issa nissottomettu ruħna għar-renju tiegħu, għall-ħakma tiegħu fil-qalb tagħna illi tirriżulta allura f'imġiba mibdula fil-ħajja tagħna ta' kuljum.
dawk li għandhom għażiż għalihom l-avvanz tas-saltna tal-Alla f'pajjiżna isibu dan id-diskors ta' Ġesu imprezzabbli. Fih struzzjoni, fih tagħlim, erf kbir kif aħna għandna niltaqgħu man-nies u x'ngħidulhom u kif ngħidulhom, kif inġibu ruħna. Ovvjament min dawk il-Kristjani li forsi huma aktar mixħutin fid-dinja u jridu jinoġbu mad-dinja dat diskors għajla jinteressom. Ħanippruvaw naraw kif Ġesu jiddeskrivi lilna bħala dixxipli illi aħna lesti illi ninataw għas-servizz tiegħu. L-ewwel ħaġa li Ġesu ninnotaw huwa kemm huwa realist. Mhuwiex tipprova ipenġilna xi xenarju illi ma jaqbilx mar-realtà. Ġesu iridna nikkonfrontaw il-realtà kif inhi. U jgħidilna l-ewwel ħaġa li d-dixxiplu huwa vulnerabbli. Dil-kelma li jiena li tgħallimnija u saret parti mill-vokabularju tagħna, però iva id-dixxiplu u aktar ma nkunu mogħtija, aktar ma nkunu impenjati fis-servizz tiegħu, nindunaw kemm aħna ta' bilħaq vulnerabbli. Ġesu jgħid jiena se nibgħatkom bħal naġġ fost lil-pub. Hemm xi ċans li n-naġa issalva meta hija mdawra bil-pub? Pawlu jgħidha mod ieħor, jikkwota wieħed mis-salmi u jgħid aħna qisna naġġ meħudin għall-biċċerija. Imma ma jqafx hemm. Jgħidilna ma f'dawn il-ħwejjex kollha aħna aktar mir-rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Ġifieri s-sitwazzjoni tagħna hija waħda ta' bilħaq vulnerabbli, suġġetti għal ħsara, faċilment in-nies jagħmlulna l-ħsara u naqraw sikkwiet u nisimgħu f'pajjiżi fejn hemm persekuzzjoni lampanti kontra ħutna evanġeliċi bħalna, kemm qegħdin nibagħtu anke ħabsijiet, anke imwiet minħabba l-Evanġelju. Id-dixxiplu huwa vulnerabbli, m'hemmx paragun, il-lupu min natura lest li jaqret lin-naġa, lest li jirrovina. L-istampa li tagħtina l-Bibja hija il-Knisja hija l-mara li tittoħodha kontra d-dragun. Id-dragun aħmar, qalil u salvaġġ li jipprova jeqrida. Frattant Alla jittrasporta lil mara fid-deżert u hemmhekk jieħu ħsiebha għal 1260 jum. Ta' kollu rajnieh meta studjajna l-Apokalissi flimkien. Il-Bibja il-ħin kollu tgħidilna li d-dinja preżenti hija post ta' azzard għalina. Hawnhekk mhux postna, hawnhekk għaddejjin bħala pellegrini illi niltaqgħu ma' saram innumerabbli. U li tissaltna ibatu f'din id-dinja. Anke jekk naqraw b'ġirja waħda l-Atti tal-Apostli, naraw illi minn kmieni net id-dixxipli kienu imsawta, mixħuta l-ħabs, majra, ikkalpestati, imkeċċija mill-belt, vera, u apparti minn dak kollu wkoll il-fatt illi insofru wkoll ħsara skont il-provvidenza għarfa tal-Alla. Per eżempju, l-Apostlu Pawlu ma' sħabu illi isofru nawfraġġju anke maxtutna. Ġifieri Alla mhuwiex qiegħed għax aħna wliedu jifrixilna t-tapit l-aħmar bħalli kieku ebda ħsara ma tista' tmissna. Din hija r-realtà kif ipenġilna Ġesu u jgħidilna allura kunu astużi bħas serpenti u innoċenti bħal ħamiem. Irridu narfu li din id-dinja għalkemm kapaċi titbismilna fir-realtà hija kontrina għax hija kontra Alla. Għalhekk ġabu jgħidha tant ċara min isir ħabib tad-dinja awtomatikament isir għadu tal-Alla.
Ma nistawx naffordjaw li aħna ninnamraw mad-dinja, irridu nikkonfrontaw id-dinja, irridu Ġesu jibatna fid-dinja b'messaġġ illi jiżgarra fid-dejn id-dinja, illi d-dinja tirribella kontrih u frattant jibatna għax Alla għandu lin-niesu illi jrid illi joħroġhom mit-tlam għad-dawl meravigljuż tiegħu. Imma hemm din il-klaxjatura bejn id-dlam u d-dawl li nfhmuha. Hemm konfront dirett. Meta Ġesu ġie fid-dinja ġie bħala d-dawl ta' jien huwa d-dawl tad-dinja. Mi jimxi waraj ma jimxiex fit-tlam, ma jkollu d-dawl tal-ħajja. Frattant bħala d-dawl tad-dinja kien oppost il-ħin kollu. Min twelidu Erodi fittex il joqtlu. Kellu jgħix refuġjat fl-Eġittu. Meta beda l-ministeru tiegħu mill-ewwel in-nies daru kontrih. Kien hemm il-ftit illi iva emnu fih bħal Pietru li qallu mulejant min immorru int għandek il-klim ta' ħata dejjem. Alla għandu l-maħturin tiegħu, dak il-maħturin tiegħu Ġesu isalvhom, jiġbidhom lejh. Jikklejmjhom għalih innifsu. U da kollu qed jiġri f'din id-drama, din il-klaxjatura bejn id-dlam, il-forzi ta' Satana u d-dawl. Il-qdusija u s-sewwa talla. Ġwanni fil-Vanġelu tiegħu jgħid f'Ġesu kienet il-ħajja u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin u d-dawl jiddi fid-dalma. U d-dalma ma femitux jgħid. Id-dlam jiddi fid-dalma. Iva. Ċertament. Hija n-natura tad-dlam li jiddi. Imma d-dalma ma tifhmux. U allura din hija l-ewwel ħaġa illi apparti l-grazzja tal-Alla ma jistgħux nippretendu li n-nies bl-intelligenza tagħhom, bl-abilità naturali tagħhom jilqgħu il-messaġġ tagħna. Però nafu u nemmnu iva illi l-Ispiritu Santu kapaċi jagħti l-ħajja fejn hemm il-mewt, kapaċi jippenetra bid-dawl tal-Vanġelu fejn hemm id-dalma. U da kollu fis-sfond fejn aħna mibgħuta bħala nies vulnerabbli. Nies vulnerabbli. L-istorja tal-Knisja tul 20 sena, tul 20 seklu, skużawni, hija storja imdemmija. Hija storja mdemmija. Ara ma taħsbux li kienet fl-ewwel 3 sekli meta d-dinja kienet għadha dinja pagana, fi żmien l-Imperu Ruman, ma mbagħad minn Konstantinu raw waqfet il-persekuzzjoni. Il-persekuzzjoni kienet mill-bidu u għadha sejra sal-lum. Sal-lum. Illum qed jinqatlu Kristjani bħalna f'xi postijiet tad-dinja. Fis-seklu 20 inqatlu Kristjani martri aktar minn kull seklu ieħor. Aktar minn kull seklu ieħor. Ejjew nkunu realisti mela. Imma wkoll irridu narfu li d-dixxiplu irrid jitgħallem jadotta attitudni ideali. X'inhi din l-attitudni? Ġesu jfissirha hekk. Kunu għalhekk astużi bħas-serpenti u innoċenti bħal ħamien. Is-serpent malli jarak x'jagħmel. Idabbar rasu vera, imur jistaħba wara l-blag f'xi toqba. Is-serpent huwa astuż. Moħħu jilħaqlu. Imma l-ħamiem huwa innoċenti vera, il-ħamiem anki jiġi jiekol minn idejk ħasra. Fejn tista' taqbadlu astużi bħas-serpenti, innoċenti bħal ħamiem. Il-ħamiem huwa naiv, m'għandux dik il-biża tas-serpent. U Ġesu qed jgħidilna irid ikollna mit-tnejn. Nkunu wise jew aħjar shrewd, moħħna jilħilna. Mhux imtzaten, moħħna jilħilna u fl-istess ħin bla-ħażen bħal ħamiem. Il-serpent huwa simbolu tal-ħażen, il-ħamiem huwa simbolu tal-innoċenza u tas-safa. Irrid ikollna mit-tnejn, ma rridux frattant nkunu hekk kawti illi nevitaw kull periklu. Is-serpent jevita l-periklu mill-ewwel mur jistaħba. Jevitak. Irridu nevitaw dal-estremi bejn is-silenzju illi din prudenza timida illi biex nibqgħu safe, allura nibqgħu fomna mitbuq, ma nitkellmux, ma nurux minn aħna, ma nurux nemmnu
biex ma nitlux fit-trabil. Ma sax nagħmlu dik. U fl-istess ħin Ġesu jgħidilna illi ma nistgħux nippruvaw, ninfurzaw it-twemmin tagħna fuq ħadd ieħor meta ħadd ieħor qiegħed idur kontrina u lest tagħmlilna ħsara. Ma nistgħux naqgħu f'dik li nsejħula indiskrezzjoni, jew temerità mingħajr limiti, ma nistgħux nimbagħtu minnha din. Iżjed naħseb imbagħtu mill-estrem oppost li nibqgħu siekta meta nistgħu nitkellmu, meta nistgħu ngħaddu il-messaġġ. Aktar naħseb imbagħtu mill-las milli minn dak iż-żelu estrem li forsi daħħalna fit-trabil jew nispiċċaw ukoll il-ħabs. Ġesu qed jgħidilna biex inkunu orrif, astużi, pas-serpenti innoċenti bħal ħamim. Il-mixja tagħna tkun immarkata bil-erf. Anke l-Apostlu Pawlu jgħidilna illi għodu attenti mela kif timxu bir-reqqa mhux bħal bħanan imma bħala orrif l-għaref. Jaf x'inhu l-mira tiegħu u jaf kif jilħaq dik il-mira billi juża metodi tajba. Illi nkunu sensibbli. U nitolbu biex il-mulej jiftinna bibien ta' opportunità. L-Apostlu Pawlu kemm il-darba nsibuh jirrikjesta lil aħwa oħra u jgħidilhom itolbu għalija biex il-mulej jiftaħ li bieb ta' opportunità ħalli nxandar il-kelma mingħajr biża' u n-nedija kif imiss. Hawnhekk għandna bżonn il-gwida tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu illi kapaċi jiggwidana, kapaċi imexxina biex iva nwettqu il-dover tagħna illi nilħu din id-dinja mitlufa bid-dawl tal-Vanġelu. L-Apostlu Pawlu jgħidilna li Alla ma tani spiritu ta' timidezza, illi nkunu ngħixi, illi nihbew għal kull ħaġa ta' xejn, ma tani spiritu ta' timidezza, iżda spiritu ta' seta' u mħabba u dixxiplina fuq nfusna. L-imħabba timbuttana l-qoddim, timmotivana biex nilħu l-ħadd ieħor, biex nappellaw il-ħadd ieħor ħalli bl-indiema u bil-fidi f'Ġesu isib ħbiberja Alla. Ġesu kompli jgħidilna illi bħala dixxipli tiegħu se nkunu fil-mira ta' persekuzzjoni. U aktar mal-Knisja hija fidila u msejsa fuq pedament bibliku, aktar ma aħna bla biża' nxandru l-kelma kif inhi, aktar in-nies iduru kontrina. Kemm fuq livell personali, kif ukoll fuq livell ta' familja u livell ta' soċjetà. Id-disċiplu għal-mira ta' persekuzzjoni. Għodu attenti min-nies għax għad jitilqukom fidel kunsilli, se jsawtukom fis-sinagogi tagħhom u minħabba fija tinġiebu saħansitra quddiem gvernatur u slatin bħala xhieda għal-jom u għal-ġentil. Il-konflitt bejn ulied id-dawl u ulied id-dlam. Bejn dawk li huma rikonċiljati mal-Alla u dawk li għadhom il-sira tax-xitan. Din it-tensjoni intensa ħafna drabi twassal għal persekuzzjoni u anke tradiment. Dak li jkun filli huwa ħabib tiegħek, is-sint ikkonvertejt, tista' tistenna li anke jdur kontrik. Ġesu jgħid li bħala dixxipli kapaċi jkunu assaltati minn nies reliġjużi, minn nies li jikklejmjaw li jafuh il-Alla. Ġesu jgħid li tasal is-sija illi daw illi iduru kontrikom ikaċċukom is-sinagogi, qed jgħid il-nies illi bħala knisja kienu jmorru fis-sinagoga dakinhar u jaħsbu li meta jippersekwitawkom qed joffru servizz lill-Alla, qed jagħmlu pjaċir lill-Alla. Hija daqshekk l-ingann tad-dnub fil-bniedem mitluf huwa daqshekk serju. Imma wkoll kapaċi nkunu maħbuta mill-gvern u nies sekolari, illi jitilqukom għal ħaq quddiem gvernaturi
u slaten. Nafu mill-Apokalissi kif il-Knisja tħabbat wiċċa mad-dbib illi jitla mill-baħar. Imma wkoll hemm jerġa' mbagħad dbib ieħor li jitla mill-art. Aktar tard Ġwanni sejħalu il-profeta fals. Għandek id-dbib il-mexxejja politiċi antikristjani li ma jimportomx minn m'għandhomx il-biża' Alla, imma wkoll il-profeta fals. Dana kollu huwa possibbli li jiġina aktar ma aħna dedikazzjoni nuru l-wien vera tagħna, aktar se nistennew illi n-nies iduru kontra tagħna. Ġesu jkompli jgħidilna li minkejja kollu il-dixxiplu fidil jingħata provdiment mis-sema. Jingħata provdiment smewwieti vers 19 jgħidilna meta jirrendukom għal ħaq, ġifi meta jarrestawkom u jtellawkom il-qorti, tinkwetawx kif jew se titkellmu, għax dak il-ħin stess jingħatalkom x'għandkom titkellmu, għax mhux intom bl-erf tagħkom qegħdin titkellmu, imma l-Ispiritu Santu li tkellem permezz tagħkom. U dana naraw kemm il-darba jiġri. Stefnu probabbilment kien l-ewwel wieħed għandna l-issuqa tiegħu fid-dettall illi il-lut ma setawx jirreżistu l-erf illi bih qed jitkellem. Kien qed jargumenta magħhom mill-Bibja tagħhom illi Alla ma jammarx f'tempji magħmulin bl-idejn. U Alla mhuwiex fil-konfini ta' Iżrael. Meta arrestawh ġabu xhieda folot kontra tiegħu u kelli jagħtu difiża ma kienx preparat, ma kellux notamenti kif għandi jiena. Ħejjejt ruħi d-dar, studjajt, rajt kummentaturi, qarbilt, tlabt. Il-preparazzjoni jiena għamilta. U nafs se ngħidilkom. Imma Stefnu ma kienx jaf. Ġesu hawnhekk qed jagħti weda illi meta nsibu ruħna fi kriżi Alla jitkellem permezz tagħna. Meta jgħidilna hawnhekk illi tinkwetawx kif jew se titkellmu, mhux qed jgħid lilna l-pastors il m'għandniex għalfejn nistudjaw u nippreparaw. Li tkun vera irresponsabbiltà. Aħna mogħtijin għall-istudju tal-kelma u nkunu mogħtijin ukoll għat-talb biex inkunu effettivi. Frattant jinqalgħu dak il-każijiet urġenti u kritiċi illi ma nkunux nistgħu. Nistgħu nsemmu pereżempju l-Jan Hus mill-Bohemia weduh, Knisja Kattolika weditu illi jekk imur Kostanza fil-Ġermanja u jispjega il-fehmiet tiegħu, kienu fehmiet bibliċi, tajjeb, però kien qed joħduha kontra tiegħu u jgħajru heretiku. Għalulu maħniex ħabbissuk. Ejja, mar u tkellem u ddefenda il-verità biblika u spiċċa biex kien maqtul. Maħruq mill-Knisja Kattolika Rumana. Għax tkellem il-verità tal-Bibja. U l-istess ħaġa ġralu Luteru. Luteru ma mietx martri, però nafu il-persekuzzjoni qalila li kellu anke jistaħba minn għajn in-nies, ma kienx għażien, kien qed jittraduċi l-Bibja l-Ġermaniż biex in-nies jaqraw fil-lingwa tagħhom li kapaċi jifhmuha. Però kemm il-darba meta der fil-qudiem id-dieta ta' Worms biex jiddefendu lil nnifsu. Alla taħ il-preċiżi kelmiet x'għandu jgħid. Iva, il-każ kapaċi jkun estrem, frattant Alla ma jitlaqniex weħedna. Alla ma jitlaqniex weħedna. Ġesu jerġa' jaċċenna illi l-antagonizmu kontra id-dixxipli tiegħu kapaċi jkun sfrenat. Kapaċi jkun bl-ġiem. Anke mill-familja tagħna stess, innotaw vers 21. X'jgħid? U l-ħu għad jittradixxi l-ħu ħal-mewt. Mhux xi ħadd li ma jafux.
Xi ħadd li huwa demmu. U l-missier lit-tifel tiegħu. U t-tfal jirribellaw kontra l-ġenitur u jwasluhom sabiex jingħataw il-mewt. Il-Vanġelu joħloq asma bejn bnedmin. Asma. F'każ ieħor Ġesu jgħid ma ġejtx biex inġib sliem fuq l-art. Imma ġejt biex inġib sejf. Għax l-om kont kontra l-bint. L-iben kontra l-missier. Il-Vanġelu li jaqsam l-umanità fit-tnejn. Dawk li huma Alla u dawk li għadhom taħt l-ingann tax-xitan. Ħafna minna forsi nafu xi ġifieri li tkun oppost mill-familja tiegħek stess. Ġrat lili, missier u ommi, ħuti, jajru l-miġnun, baħnan, int biss għandek raġun, dak it-tip ta' u qed tiġlilkom ukoll. U tafu kemm il-kliem ta' Ġesu huwa affidabbli, huwa verissimu, mill-familja tagħna, mis-soċjetà ġenerali. Vers 22 jgħidilna għad tkun mibgħudin minn kulħadd minħabba ismi. Minn kulħadd. L-isem ta' Ġesu. Ġesu kien mislub u fuq naħa kellu ħalliel u ħallil ieħor. Wieħed salva li huma salvax. Ġesu huwa dak li jifred l-umanità fit-tnejn. U aktar ma aħna nuru li ninsabu fuq naħa tal-lemin tiegħu, aktar id-dinja teħodha kontra tagħna. Id-dinja taħmlu lil Alla bħala delizzju imma li tkellmu dwaru bħala hobby. Bħala hobby. Tifhem? Però mhux bħala l-mira tagħna, bħala l-għan tal-eżistenza tagħna. Id-dinja tirraġun hekk. Hemm ħwejġ reliġjużi u hemm ħwejġ importanti. Ma jistgħux nħaltuhom flimkien. Għamil jekk trid toqgħod titkellem fuq il-filosofija, fuq ir-reliġjon, tkellem, però tħallatix ma' affarijiet li huma verament importanti, u ċoħe l-ekonomija u l-politika, x'dawk huma l-affarijiet importanti, vera? Għad-dinja. Mentri aħna nirraġunaw hekk, Alla u kollox, u li nħobbuh nservuh hija l-mira ta' ħajjitna. Kif nistgħu naqblu flimkien? Kif qatt nistgħu naqblu flimkien? Allura l-antagonizmu huwa inevitabbli. Ġesu wasalt nagħtu huma tant radikali li jiddividu l-umanità f'żewġ kampijiet. Inqas minn hekk sikwit huwa indikazzjoni li l-Vanġelu huwa mħallat. Li jew maħniex inxandru l-Vanġelu kif ta' bilħaqu, jew l-imġiba tagħna hija tant ta' namra mad-dinja illi ma ninarfux minn nies mitlufa u allura ovvjament hemmhekk id-dinja taħmilna. Ġesu bassar x'tip ta' riċeviment se jkollu fid-dinja. U nnifsu kif ukoll allura dawk assoċjati miegħu, dawk li huma identifikati miegħu. Il-missjoni waħda diffiċli, però mhijiex impossibbli. Mhijiex impossibbli. Alla illi ippredestina il-dawk li huwa ħabb minn qabel, il-dawn ukoll kapaċi jsejħilhom, il-dawn ukoll kapaċi jġustifikhom, il-dawn ukoll jigglorifikhom. L-għan ta' Alla ma jistax jiġi nieqes. Aħna issa kollaboraturi jew ħaddiema flimkien mal-Alla. Alla jrid jimpjegana biex iva l-istess Vanġelu illi aħna irċivejna u li bih aħna salvati ngħadduh ukoll lil ħadd ieħor. Ir-reazzjoni tagħna x'għandha tkun? Vers 23 Ġesu jgħidilna meta jippersegwitawkom f'dil belt aħarbu lell-oħra. Jiġifieri, anke meta maħniex milquha, ibqa' xandar l-Evanġelju. Ibqa' għaddi l-kelma. Ibqa' wassal il-messaġġ. Issa hux jekk bil-fom, jew bil-letteratura, jew b'diversi mezzi oħra, skont l-abbiltà illi ta' Alla, ibqa' wassal il-messaġġ. Irridu nibqgħu nagħmlu dmirna. Sikwit Ġesu
matul il-ministeru tiegħu kellu jaħrab, kellu jwarrab minħabba l-nies kienu jaqbdu l-ġebel minn marad biex iwadbulu l-ġebel. Għaliex? Għax fidnew jew kien qiegħed jidaj, infatti kemm darba klejmja li huwa divin, ugwali mal-missier, u dik hija ħaġa insapportabbli għalihom, Ġesu kellu jwarrab. Kemm darba Pawlu l-istess ħaġa narawh imur f'Derbe, f'Ikonju, Tessalonika, kull darba maħbud, kull darba persegwitat, iwarrab, imur f'belt oħra. Imma mhux tieqaf. Mhux is-sott ħalqek għax l-oppożizzjoni qalila. Ma jridx jisma' wieħed, mur għand ieħor. Il-missjoni trid tkompli. Jekk neċessarju immutu aktarx milli nirrunzjaw il-fidi. U din rridu naħsbu fuqha daqsxejn. Il għaliex isħab Gris qed jinġema f'pajjiżna. U fejn qabel kellna libertà biex inwasslu l-Vanġelu, għad jasal jum meta jkollna ħalsu prezz biex iwassluh. Dal-Vanġelu għattant għażiż għalina. Li għati tama lilna u lid-dinja. Meta l-oppożizzjoni tkun fl-apert, x'se nagħmlu? Fejn se ninstabu? Fuq nata Ġesu? Jew mitlufin fid-dinja? Rridu nissoktaw fit-tama tagħna. Rridu inkomplu f'dik l-istess tama. Vers 23 jgħidilna tassew ngħidilkom mhux se tilħqu dduru l-bliet ta' Iżrael qabel ma jiġi bniedem. Mhux ħadd jifhimha l-istess. X'rid jgħid Ġesu hawnhekk? Forsi ma nafux eżattament, però li huwa żgur hija illi isma' dan l-impenn, dan il-mandat li tajtkom li twasslu il-Vanġelu tas-Saltna l-ħadd ieħor, tajjeb, xi darba jasal fit-tmiem. Mhux se ndumu. U allura la darba nafu illi dal-konflitt qatt jintemm mal-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kulħadd imbagħad qed jgħid sliema sigurtà mbagħad jiġi fuqhom it-tmiem, it-telfien bħal mara bil-weġġat tal-ħlas tagħha. U ħadd ma jkun jista' jaħrab. Ġifieri qegħdin nistennew it-tmiem, fil-frattemp irridu nkomplu bil-mandat tagħna. U Ġesu għal darb'oħra jagħmlilna ċara illi la ma laqgħux lilu lanqas mhux se jilqgħu lilna. Frattant hemm dak li l-Bibbja sejjaħlu il-fdal tagħna. In-nies maħturin minn Alla. Li dawk Alla jrid isejħilhom u jrid isalvhom. Ġwanni 15 vers 20 Ġesu jgħidilna, ftakru fil-kelma li qedtilkom jien, il-sir mhux ikbar minn sidu. Jekk ippersegwitaw lili, għad jippersegwitaw lilkom ukoll. Jekk żammew kelmti, għad iżommu tagħkom ukoll. Hemm nies illi għad iżommu kelmtu u jonoraw l-Evanġelju tiegħu u jemmnu fih. U dan huwa l-kuraġġ tagħna illi rridu nissoktaw, nipperseveraw minkejja li d-dinja mhijiex tolleranti, minkejja li d-dinja mhijiex qalba miftuħa, irridu nibqgħu inwettqu il-mandat tagħna. Ġesu ġie fid-dinja ifittex il-mitlufa, vera? Ġesu ġie biex fittex nies mitlufa. Kemm tixbħu f'dan ir-rigward? Kemm b'mod attiv qiegħed tfittex il-mitlufa? Bibbja tgħid li min jirbaħ l-erwieħ huwa għaref. Għaliex isteħlu hekk? Min jirbaħ l-erwieħ huwa għaref. Għax ikun induna, ikun intebaħ illi mhux kemm għandek rikkezzi,
Mhux kemm għandek proprjetà. Dawk ħatħallihom warajk. Imma l-erwieħ immortali, nies illi salvati mill-infern biex igawdu lil Alla fil-glorja għall-eternità. Hemm huwa l-vera erf, mhux vera. Ġesu wkoll huwa d-direttur tal-missjoni tagħna. Mattew 10 huwa kapitlu twil, diskors twil ta' Ġesu, illi għallimna kif għandna nevanġelizzaw, x'għandna ngħidu, kif għandna nġibu ruħna. Qegħdin nimxu skont il-linji gwida tiegħu jew qed taqdif għal rasek, jew qed tagħmel kif ifettillek int. Jekk Ġesu tagħna mandat, iridu nesegwuh skont ir-rieda tiegħu. Ġesu wkoll ħatarna bħala kollaboraturi miegħu huma xulxin. Huwa żball gravi jekk aħna naħsbu li nistgħu nkunu Kristjani weħidna mid-dar. Huwa żball gravi. Ġesu batna il-kol kemm aħna. Il-kol kemm aħna. U allura kemm attwalment qegħdin inwettqu id-dmir tagħna fl-unità ta' bejnietna. Ġesu huwa wkoll il-mibgħut tal-missier. Alla kap id-dinja li bat l-ibnu l-waħdini. Imbagħad wara li wettaq il-fidwa tiegħu permezz tas-salib u der irxu xtat lid-dixxipli, x'qalilhom id-dixxipli bħalma l-missier bat lili, hekk jien issa nibgħat lilkom. Hekk issa nibgħat lilkom. Tqis lek innifsek bħala il-mibgħut ta' Ġesu? Kif tħarslek innifsek? Kif tiddeskrivi lek innifsek? Tara lek innifsek li mibgħut f'din id-dinja għal Ġesu u għan-nom tiegħu biex tappella lin-nies ibda miħbiebek. Nies jiġu minnek, il-familja tiegħek. Għandek għalqa qrib tiegħek, aħdem fiha. Li tappellalhom f'isem Ġesu tħabbu mal-Alla. Kunu rikonċiljati mal-Alla. Għax il-dak li ma għaraf ebda dnub, Alla għamlu biex ikun dnub għalina, biex aħna nsiru l-ġustizzja tal-Alla fih. Dak huwa l-Vanġelu. Din hija l-bxara tas-saltna, illi Ġesu li għex ħajja perfetta, miet bħala sostitut tagħna nies midimba u vili u arroganti u kburin u idolatri u giddieba u immorali. Miet minn flokna biex Alla jilbisna bil-perfezzjoni tiegħu minn issa stess. U stess rafad nubietna f'ġismu fuq l-għoda biex aħna mejtin għaddu b'nejxu għal-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom kontu imfejja. Kif nistgħu tal-messaġġ ta' tama inħalluh imsakkar f'dawn l-erba' ħitan. Jekk ta' bil-ħaqqiet f'qalbna, spontanjament rridu noħorġuh minn qalbna. Għax hemmhekk dak huwa il-vera ħaġa illi d-dinja għandha bżonn. Qegħdin tisimgħu l-aħbarijiet, it-taħwit, id-disgwit, il-ġenn ta' id-dinja li qegħdin ngħixu fih, vera jew le? X'paċi jista' jkun hemm meta l-bniedem huwa miġġieled mal-Alla. U Alla qed jgħidilna dur lejja u tkunu salvati truf kollha tal-art għax jien Alla u m'hemmx ieħor għajri. Alla l-ħaj, Alla Trinità lilu neħtieġu taħt it-treġija tiegħu rridu ngħixu hemmhekk imbagħad insibu l-vera sliem minn issa u għal dejjem. Amen.